Felice tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu li maħabba ta' Alla u l-għada fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-kol. Noqda xej bil-edek ġobkom. Sentiment rat il-ħaj, intqajna għek biex niċċelebraw il-50 sena li f'din il-Knisja il-Konkatedral San Ġwan 50 senilu grupp minna ġew ordnat saċerdoti u f'dik is-sena tal-1972 f'dik is-sena ġew ordnati 28 qassis. Barra li dawk li ġew ordnati hawnhekk kien hemm ukoll min ġew ordnati l-Brażil, Michael Paċ, aw qiegħed magħhom Dun Paul Paċ, Ġiżwita, ukoll fil-Brażil konna tlieta nordnajna u anke l-Awstralja, Dun Franz Boħaġar. Xi wħud mietu, niftakru ħafna fihom illum, Dun Paul Xkembri, Missiġiewi, kif ukoll Philip Sajt minn Ħażebux u wkoll Nino Gat Ġiżwita. U qabel nibdaw il-quddiesa tajjeb li kull qassis li huwa ġubilandu kif ngħidu. Jiena mill-Brażil kont mort ma' Dun Lawrenz Gawċi li hawn qiegħed fl-1969 ara kemm ilu. Konna morna żgħar ta' 22 sena. U il-qassis 50 sena, imma jien nagħlaq il-50 sena propju f'Diċembru. Ma billi qed hawn Malta ġejt ukoll għall-viżita tal-Papa ma' sħabi il-qassisin neħdu semi di ċerimonja. Ija, allura nixtieq li kull wieħed minnkom jgħid minnu minn fejn ġej biex għallek iċ-ċelebrazzjoni tagħna tkun mimlija ħbiberija u familjarità jekk jogħġobkom. Jiena Franz Bonici li ħdimt hawnhekk Malta għal-vokazzjonijiet u għal 20 sena sejli Ruma fl-edukazzjoni kattolika u nieħu ħsieb ukoll Labatini Maltin li jmorru l-Vatikan. Jiena Fader Djonek u Tajjar, Missiġiewi. Naturalment matul dal-50 sena kont darbtejn kappillan, ħattarxin, ħattart. U bħalissa qiegħed nieħu ħsieb il-kappella ta' San Pawl tal-Ħġejjeġ ġewwa San Pawl il-Baħar. Jiena l-Kalanku Dun Giuseppe Bono għamilt żmien nagħallem fosthom il-Ġermaniż fl-iskejjel tal-Istat fost suġġetti oħra fl-iskejjel sekundarji oħrajn, privati. Ili issa 14 sena il-Ġermanja fejn qiegħed f'parroċċa li darba kienet 6 parroċċi u qegħdin 3 qassisin nieħdu ħsieb dawn is-6 parroċċi li għandha estensjoni ta' 20 kilometru jiġifieri ftit inqas minn Malta. Qegħdin grupp sabiħ u wieħed mill-qassisin qiegħed hawn fostkom bil-qiegħda għaliex rrid jiġi għalli jekk inti sejjer Malta biex tiċċelebra niġi miegħek. U qiegħed hawn flimkien ma' ħbieb tiegħi oħrajn. Nirringrazzja Alla li tani l-kuraġġ li inservih dawn l-aħħar 50 sena u ma jiddispjaċinix għall-ebda mument illi nkun nista' naqdih anke fil-futur. Charles Karabot, noqgħod Birżabuċa, kapellan ta' dawk li jitkellmu bl-Ingliż Malta. Charles Sabella mill-noqgħod Witilajn, nejn fil-Knisja ta' Witilajn, nifforma parti wkoll miċ-ċeprensi ta' residenza ta' San Vincent de Paul. Michael Paċ mill-Ħamrun, ili l-Brażil minn 1969 u naqdi d-dioċesi ta' Bukarana.
Jiena Dunanton Vella mill-Gżira bħalissa qed inservi fil-parroċċja tal-Iklin u anki f'dan il-konkatedral ta' San Ġwan. Rej fil-paċ minn taslima parroċċja ta' San Gidgol, ħdimt ħafna ma' tfal u bħalissa qiegħed inservi u ngħin fil-parroċċja ta' Pembroke. Cecilia Zoppardi, ġiżwita mill-Isla, wara 40 sena l-Indja, dal-aħħar 17-il sena qiegħed Ruma bħala direttur spiritwali tal-istudenti għall-Università Gregorjana. Dun Salf, Mikallef minn Ħażebbuġ. Jekk imorru 50 sena, l-ewwel 6 snin għamilthom viċi Ħażebbuġ. Imbagħad 30 sena kappellan jew arċipriet insomma f'4 parroċċi differenti. Imbagħad 11-il sena bħala direttur tal-Opri Missjonarji Pontifiċi, llum magħrufa bħala Missjo. U l-aħħar 3 snin, ġibda l-aħħar 3 snin apparti xogħol pastorali f'xi parroċċi qiegħed amministratur tal-Kapitlu Metropolitan. Todduhom kollha jiġu 50 sena. Jiena Dunanton Portelli mill-Ħamrun, 50 sena ta' ħafna xogħol, speċjalment pastorali f'parroċċi differenti, bħalissa qiegħed kappellan fi Stella Maris ta' Sliema. Jiena Dur Lawrence Gawċi mill-Imġar ta' Malta. Kont kappellan fil-Brażil b'5 parroċċi differenti, kważi 40 sena f'dawn 5 parroċċi. Imbagħad meta ġejt Malta xi 10 snin, kważi 11 sena. Bagħatni kappellan Lourdes, Awraħa ġdid. Imbagħad ukoll ħaltarxina u l-Erwieħ 3 snin minn għalija. U meta mit 75 sena qed ma rridx noqgħod iżjed kappellan u ħallejt postijiet għall-oħrajn. Allura ġara li issa mort fejn twelidt l-Imġar u qed ngħin il-kappillan hemmhekk fl-Imġar. Grazzi. Jiena Dummo Seborġ minn Ħallija li ħdimt fil-Lukandi ħdimt ħafna f'żewġ lukandi għal 46 sena ta' jibħmellija bej hotel u l-oħra Paradise Bay Hotel. Il-iktar li kien nagħmel bħala xogħol kien sabiħ ħafna ix-xogħol fil-lukandi fejn hemmhekk kien li żmien twil niltaqa' ma' ħafna barranin li huma kattoliċi ma kif ukoll kienu jkunu preżenti ħafna protestanti. Dan domt nagħmlu għal 46 sena. Ma tista' minħabba kien dak li nqala f'din li kien hawn tal-Covid kelli bil-fors inħalli għax biex tmur bil-fors li tmur b'tal-linja karozza m'għandix u kont imbagħad irrid bil-fors jekk dak nimmur b'tal-linja. Minħabba d-diffikultajiet li kienu tal-Covid dak iż-żmien bil-fors kelli inħalli imma bqajt naħdem ħafna fil-parroċċi tiegħi. U domt ħafna snin ukoll li bżonnijiet li jinqala fil-parroċċa għal numru kbar ta' snin tajjeb kważi 50 sena kont naħdem il-kurja b'mod speċjali fejn tidħol l-amministrazzjoni. Minħabba fekk imbagħad inqala dak l-inqala tal-Covid kelli bil-fors inċedi. U għalhekk min-naħa l-oħra tajjeb u il-pastorali dejjem jibqa'. M'hemmx Covid jew le, l-saċerdot jagħti ħajtu għal din il-missjoni fejn aħna il-kol kemm aħna hawn preżenti dejjem qegħdin naħdmu. U jalla nitlob lil Alla
tajjeb u li dak li sar ma jintilifx dan ix-xogħol imma oħrajn aħna din nikbru ġifieri u jieħdu il-post tagħna. Għalhekk nitlob lilkom hawnhekk preżenti li l-preżenza ta' hawnhekk mbistakom mhux għax għandkom xi ħadd jiġi minnkom hawn, imma li intkom stess bl-eżempju tagħkom ħadd ieħor mill-qulidkom ta' jażlu il-ħajja ta' Alla li jsiru assisin jew patrijiet. Jina l-kanonku Father Charles Grek minn Birkirkara, għamilt snin naħdem fl-Italja, f'Arezzo, Toskana, barra li kont il-missjoni wkoll fl-Afrika, l-Etjopja, Zambja u postijiet oħra. Attualment qed nagħti s-servizz tiegħi fil-parroċċja ta' Birkirkara Sant'Elena. Grazie. Father James Bonello mir-Rabat, membru tas Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, għal dan l-aħħar snin kont qiegħed fid-dar tagħna ġewwa Ruma. Ieħor mir-Rabat, Joe Sadni, kont fil-pastorali tal-ħaddiema kif ukoll in-Nigret ir-Rabat, xi snin kappellan l-imġar u issa qiegħed naqdi fejn hemm bżonn u kif hemm bżonn ir-Rabat. Don Kalġ Vassallo, Missiġiewi, kon kappellan f'diversi parroċċi, issa wara li kollox beda jgħajja qiegħed id-dar tal-kleru naqdi mill-aħjar li nistemmek. Jien Dumikil Borx minn Birkirkara u naqdi fil-parroċċja ta' Sant'Elena Birkirkara. Nixtiequ kolli naqdu ma' ħafna li permezz tal-internet qegħdin jitransmettu l-quddiesa żgur li fid-djoċesi tiegħi ta' Jundiaí fil-Brażil għalhekk saudações para todos os diocesanos de Jundiaí e o bispo que lhes fala Dom Vicente. Rezem por nós e pelos meus colegas também que estão celebrando os 50 anos. E telhom biex jitolbu għalina dawk li qegħdin żgur fil-Brażil ħafna minnhom fid-djoċesi jakkumpanjaw ukoll iċ-ċelebrazzjoni tagħna. Ħuti f'dawn 50 sena u fil-ħajja tagħna nagħmlu ħafna ġid imma wkoll għandna ħafna difetti, illum il-kelma ta' Alla tgħidilna fuq il-konversjoni. Kemm importanti li aħna bħal insara nikkonvertu ta' bil-ħaq. Noqgħod daqsxejn fi skiet u nitolbu maħfra għan-nuqqassijiet tagħna. Waqt li nitolbu maħfra inkantaw. Iħenna li nista kollox, jaffirnu dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu.
O Alla kol ħniena u tieba ġejja minnek. Inti urejtna illi s-sawm u talb u loti tal-karità l-foqra jatuna il-qawwa kontra dnub. Ħares fit-tiba tiegħek lejdin l-istqarrija li taħtijietna biex aħna li l-kuxjenza tagħna ittaqalna ikonna dejjem il-għajnuna tal-ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu sina li Alla u miegħek jgħixu s-saltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari għalem mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè kien jira l-merħla ta' ħatnu Ġettru, qassis ta' Midjan, u ħal merħla lem fid-deżert u wasal saħdejn Horeb, il-muntanja ta' Alla. Hawn derlu l-anġu tal-mulej fuq ġiġa nar qalb l-olliq. Mosè ħares u ra l-olliq jaqbad bin-nar bla ma jintemm. Mosè qal ħanersaqu nara din id-dera tal-għaġeb. Qala mhux jinħaraq l-olliq. Il-mulej raħri jisaq biex jara u Alla sejjaħlu minn qalb l-olliq u qallu Mosè, Mosè, u Mosè wieġeb. Hawn jien u l-mulej qallu la tersaqx l-hawn, neħħi l-qorq minn riġlejk għax il-post li inti fuqu u l-art qaddisa. U s-sokta jgħidlu jien u Alla ta' missirietek, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Mosè għatta wiċċu għax beża jħares lejn Alla. U l-mulej qallu jien ħaristu rajt it-tbatija tal-poplu tiegħi fl-Eġittu u jien smajt il-karba tagħhom minħabba l-argużini tagħhom u għarraft l-ġieħ tagħhom. Issa nżilt biex neħlishom minn idejn l-Eġizzjani u biex intellaħħom minn dik l-art u noħodhom fart tajba u wiesa, fart nixxi ħalib u għasel. Mosè reġa' wieġeb ara jien immurant u li Iżrael u ngħidilhom Alla ta' missirietkom batni għandkom huma jistaqsuni x'ismu jien x'ngħidilhom. Alla wieġbu jien li jien u kompla jgħidlu hekk għajdilhom lilu li Iżrael jienu batni għandkom u Alla kompla jgħidlu hekk għandek tgħidilhom lilu li Iżrael Jahweh Alla ta' missirietkom, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob batni għandkom. Dan ikun ismi għal dejjem u dan li semi fakarkom fija minn nisel għal nisel, il-kelma tal-mulej. Inodu ħaj l-Alla. Salm responsorjali, ħanin u twajjeb il-mulej, najdu fl-imkien. Ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħtijaj il-mulej, b'qalbi kollha imbirkek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħtijaj il-mulej, u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek, najdu fl-imkien. Ħanin twajjeb il-mulej. U li jaħfer nubietek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar. Iħadnek fit-tiba u l-ħnina, najdu fl-imkien. Ħanin u twajjeb il-mulej. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha. U għarraf lil Mosè il-ħsieb tiegħu, l-emejjel tiegħu lil ulied Iżrael, najdu fl-imkien. Ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, iduma jgħadab u kollu modrija. Daqskemm huma smewwiet il-fuq mill-art, ekk kbira tjubitu ma' min jibża minnu, najdu fl-imkien. Ħanin u twajjeb il-mulej. Tieni qari. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ma rridkomx ma tkunux tafu ħuti li missirijietna il-kol kienu taħt isħaba, il-kol qasmu l-bahar, il-kol kienu mamda Mosè fi sħaba fil-bahar, il-kol kienu mill-istess ikel spiritwali, xorbu tassew mill-blata spiritwali li kienet timxi magħhom, u din il-blata
kienet Kristu. Madankollu, il-biċċa l-kbira minnhom lill-Alla ma oġbuħx għax il-koll waqgħu mejta fid-deżert. Dan ġara b'eżempju għalina biex ma nixxenqux għal ħwejjeġ ħżiena bħalma xxenquma. Anqas ma għandkom tgergru kif għamlu xi wħud minnhom u qeridhom il-qerriet. Dan kollu ġralhom b'eżempju. U nkiteb bit-tweddiba għalina li fuqna wasal tmien iż-żminijiet. Min jidhirlu li hu wieqaf joqgħod attent li ma jaqax. Il-kelma tal-Mulej. Indmu, jgħid il-Mulej, għax is-saltna ta' smewiet waslet. Il-Mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Karim il-Vanġelu skont San Luqa. Dak iż-żmien ġew xi ħut għand Ġesu u qalulu dawk il-Galilin li Pilatu kien ħalla demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sagrifiċċji tagħhom. U Ġesu qabad u qalilhom: taħsbu intkom li dawn il-Galilin kienu iżjed midinbin mill-Galilin l-oħra biex sofru dawn kollu? Le nedilkom. Imma jekk ma tintmux, il-kol tintilfu bħalhom. Jew dawk il-18 ruħ li fuqhom waqa' torri ta' Silwam u qatilhom. Taħsbu intkom li kienu iżjed ħatja minn il-sloħra ta' Ġerusalem? Le nedilkom. Imma jekk ma tintmux, il-kol tintilfu xorta waħda. U qallilhom din il-parabola. Wieħed kellu siġra tat-tin imħawla fl-alqa. Ma rifittex il-frott fiha u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdmu l-alqa: ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha. Mela aqlaħħa, għax għalfejn se tibqa' tkid l-art. Iżda dak wieġbu: inti ħallija, Sinjur, għal din is-sena, sa ma nasqilha madwarha u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott. Jekk le, aqlaħħa. Il-kelma tal-Mulej.
Eżis poplu talla u miġburin, kif ukoll ħafna forsi li qegħdin jakkompanjaw il-qudiesa tagħna bl-internet u eżis sħabi assissin li qed iċċelebraw il-ġubilew tad-deb 50 sena. Ħafna minna ġew ordnati hawn fil-konkatedral dak iż-żmien mill-Arċisqof Michael Gonzi li qiegħed fostna b'mod ieħor għax il-baklu li tawni għaluli li kien jużah l-Arċisqof Gonzi. Qegħdin fi żmien tar-Randan nippreparaw rwieħna biex niċċelebraw il-misteri tas salvazzjoni tagħna, il-passjoni, il-mewt u l-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. Biex f'dan iż-żmien tar-Randan il-Knisja bħalahom tistidinna biex aħna naraw in-nuqqasijiet tagħna, id-nubiet tagħna u kemm jista' jkun immutu għal dak li mhux tajjeb fil-ħajja tagħna biex bi Kristu li l-xoxta mill-mewt tal-ħajja aħna wkoll inkunu nistgħu inqumu għal ħajja tajba, għal ħajja ġdida. Għalhekk fi żmien tar-Randa importanti li aħna nikkonvertu kif qal Ġesu fil-Vanġelu. Meta qal ħaneddilkom jekk ma tindmux, jekk ma nikkonvertux anke l-isqof li qed ikellimkom u aħna l-qassisi kull wieħed u waħda minna. Jekk aħna verament ma nindmux, aħna ma nsalvawx. Ikonna il-koll nintilfu xorta waħda. Forsi xi ħadd jgħid ma jinġa qaddis, ġa biżżejjed, ġa nagħmel ħafna karità u jien ma sraqx u jien ma qtilt il-ħadd, m'għandi bżonn konversjoni, mhux vera. Ġesu jgħidilna jekk aħna kull wieħed u waħda minna ma nikkonvertux, forsi nintilfu għal dejjem. U għalhekk nixtieq fi ftit kliem smajna tliet siltiet mill-kelma tagħna xi tfisser li tikkonverti. Xi tfisser li inti kif qal Ġesu tkun verament kun verament tindem bid-nubietek. L-ewwel nismajna fl-ewwel qari mill-qari tal-ktieb tal-Esodu meta Alla l-imbierek jissejjaħ il-Mosè għal missjoni kbira biex Mosè imur quddiem Farawni u jeħles il-poplu ta' Iżrael mid-tbatija tal-Eġittu. Hemm dialogu bejn Alla u Mosè. U Alla jgħid il-Mosè Alla juri illi Alla għandu qalb li tħen, li tader, li s-sofri mana. Alla mhux il-bot minna eżis ħuti, imma kif qalet l-ewwel qari, Alla jgħid jien ħaristu rajt id-tbatija tal-poplu tiegħi. Alla sema il-karba tal-poplu tiegħu. U għalhekk Alla jinżel u jeħles mill-jasar il-poplu tiegħu. Xi jfisser da? Jiġifieri li jekk aħna għandna bżonn nikkonvertu, biex nikkonvertu lejn Alla l-ewwel irridu nikkonvertu inkunu ħafna iktar qrib il-proxmu tagħna. Ħafna drabi naħsbu illi aħna nistgħu niltaqgħu ma' Alla u ma nagħtux każ il-proxmu tagħna. Ma nagħtux każ min qed ibati, min qed issofri, anke ħafna drabi fil-familji tagħna, anke fuq il-post tax-xogħol, anke fil-Knisja, tikkonverti lejn Alla tfisser tikkonverti l-ewwel lejn il-proxmu tiegħek. L-imħabba mal-proxmu tiegħek tagħmel biex inti tersa aktar lejn Alla. Kif jgħid San Ġwan fl-ewwel littra, kapitlu 4, vers 20. Min jgħid jħobb il-Alla, jikkonverti lejn Alla, imma ma jgħinx il-ħoħ il-proxmu tiegħu, ma jħobbx il-proxmu tiegħu huwa veru giddieb. L-ewwel ħaġa tant sabiħa nikkonvertu billi ngħinu kif għedna fil-kollett fil-talba tal-bidu. Nagħmlu l-karità, ngħinu dawk li ma fil-bżonn. Din l-ewwel lezzjoni kif tapplika għalin issa?
kif Alla sejjeħ il-Mose, Alla sejħinna 50 senilu. Jew qabel, meta twilidna fil-familji tagħna, tant sabiħa u ħafna familji, ħbieb, benefatturi tagħna. Aċċettajna dak iż-żmien konna żgħar ħafna, insomma, aċċettajna din l-isfida. U kif Mose aċċetta il-missjoni tant kbira illi jifdi l-poplu tiegħu mill-jasar, illum irridu infaħru lil Alla tal-li għana bħal Mose dilu għaw jinsinju. Għamil miej, għamil minni strument tal-mħabba tijak, tal-modrija tijak, tal-ħnina tijak. U għalek l-ewel ħsib importanta lina zisħabi u verament illi aħna inkomplu sħiħ fis-sejħa illi għallam linna. Unbas San Pawl fl-ewel litra l-Korintin għalin ħaġa kol sabi oħra. Il-poplu, n-nies dik il-Knisa tal-Komunità ta' Korintu mill-jider ma tantx kienu ħafna insara, kienu ħafna gergir fosthom, kienu ħafna diviżjoni. U San Pawl ifakkar kif dak il-poplu li Mose ħeles mill-jasar tal-Eġittu għaddew mid-deżert, intaqhom ħafna diffikultajiet, Alla kien dejjem jagħtihom xieklu, jagħtihom xi xorbu, ma dawk in-nies kienu jgergru. Ma kinux jafu, ma kinux jindunaw illi Alla miexi magħhom. U tikkonverti għalhekk tfisser illi n-nisrani jiftaħ għajnejh biex kull moment tal-ħajja tiegħu, f'kull moment tal-ħajja tiegħu joqgħod attent għax ħafna drabi Alla jsejħinna, jistidinna biex nikkonvertu, biex nagħmlu tajjeb, biex nagħtu l-pass il qudiem. Kif qal San Pawl fl-aħħar, min jidirlu li wieqaf joqgħod attent li ma jaqax. Jiġifieri n-nisrani dejjem dak li dejjem attent. X'nista' nagħmel aktar biex jien inħobb il-Alla tiegħi? Kif għedna qabel x'nista' nagħmel jien biex verament ngħin il-proxmu tiegħi? U dan għal-jien xi fisser eżis sħabna qegħdin għal 50 sena nirringrazzjaw il-Alla. Nodu attenti għalla volja għadda żmien kollu tagħna, mhux hekk, illi nodu attenti biex ma naqgħux fl-aħħar ta' ħajtna. Għax kif qal San Pawl, nodu attenti biex ma noqogħdux, ma naqgħux fit-tentazzjoni tal-erriet tax-xitan li fl-aħħar forsi tal-mument tal-ħajja tagħna nitilfu kollox. Għalhekk tikkonverti tfisser li dejjem tkun attent biex tirċievi biex kif tgħid tilqa l-istedina ta' Alla biex dejjem nikbru fil-qdusija. U t-tielet ħsieb sabiħ li tagħna l-Vanġelu wara li Ġesu jgħid li kulħadd għandu bżonn jikkonverti, qalu li Ġesu dawk iż-żewġ fatti, żewġ eżempji storiċi dawk li mietu, jew li Pilato qatel, jew dak li waqaf fuqhom dak it-torri, kienu mietu minn taġ, dawk kienu mitinbin, dawk kienu għar minna, Ġesu qallhom le. Alla ma jkastiga l-ħadd. U Ġesu tgħidin dik il-parabola sabiħa ta' dik it-tina li tant żmien ma kienx tagħti frott. U Ġesu għalinna li aħna ma nistgħux nkunu nsara bla ma nagħtu frott ta' xejn, bla emejjel. Dik is-siġra kienet tokkupa bi spazju f'dik l-għalqa. Ħafna drabi forsi dak li jkun jgħid din id-dinja u bieħu mingħajru id-dinja baqgħet l-istess. Il-familja tiegħu ma tbidlix, l-ambjent tiegħu ma tbidlix, kemm sabiħ ukoll napplikaw għalina eżis sħabi illi inkomplu fidili fis-sejħa tagħna u nagħmlu l-frott illi Alla jixtieq minna sal-aħħar mument ta' ħajjitna. Din il-kelma tfakkarna meta Ġesu fl-aħħar ċena kelli l-grazzja ħadd ħafna gost għamiltna irtir flimkien din il-ġimgħa ħadna ħafna gost fis-sens li kellna momenti li nitolbu illi nixxerjaw l-idejat tagħna, il-ħsibiet tagħna, veru fathers edifikajtuni, vera. Sirt daqsxejn iktar qaddi simħabba fikom. U niftakar li waħda fl-aħħar meditazzjoni tkellimna fuq l-aħħar ċena. Meta Ġesu kollu mħabba qiegħed jagħmel l-aħħar ċena, l-aħħar mument mal-apostli tiegħu. U fil-kapitlu 15 ta' San Ġwan, vers 5 jgħid, mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk aħna m'għandniex l-eruq ta' ħajjitna
f'Ġesu, jekk aħna verament mhux maqudin ma' Ġesu, ma nkunux nistgħu nagħmlu ebda frott. Li tikkonverti fl-aħħar mument, fl-aħħar ħaġa tfisser illi tgħix verament il-ħajja ta' Ġesu f'ħajtek. Ġesu għalina mhux xi ħadd tal-passat, xi ħadd tal-imoddi, dak li tal-im fuq fil-katekizmu, imma kif jgħid San Pawl kelma ħafna sabiħa, Galatin kapitlu 22, met San Pawl jgħid jien ngħix, ma mhux jien ngħix, imma Ġesu jgħix fija. Dak hija konversjoni. Tħalli l-Ġesu jgħix fina, jgħix fik. U għalhekk eżis sħabi, waqt li ningrazzjaw lill-Alla għal 50 sena li għamilna ta' servizz lill-Alla li s-saltna tiegħu l-Knisja, waqt li verament nitolbu maħfra għan-nuqqassijiet tagħna, nitolbu kif Mosè ra dak in-nar jaqbad u ma jispiċċax. Jalla din imħabba għas-saċerdozju tagħna ikun bħal nar, jaħraq dejjem sal-aħħar mument ta' ħajjitna. Nispiċċa dik il-kelma tant sabiħa li nħobb ngħid ħafna qassisin tiegħi f'di ċirkonstanzi bħal daw, meta San Pawl missierna jiktab il-Timotju fit-tinitra tiegħu, Timotju kien għadu żgħir taħ biex joħsib Knisja ta' Efesu u milli der kien jibża insomma, u fit-tienet ittra li kitiblu fl-ewwel kapitlu vers 6 qallu jalla dak li għamilti miegħek meta impoġġejt idejja fuqek u għamiltek Ministru tal-kelma talla, jalla inti tiftaħru fades, iġġedded. Jalla inti tarġa tkompli kull moment b'entużjażmu għal dak il-moment tal-ordinazzjoni tiegħek. Itolbu għalina eżisħuti għax il-problemi huma kbar, id-dinja qed tinbidel ħafna mill-moment tal-ieħor, il-Knisja wkoll kif tafu, kif taraw, għaw Malta u barra minn Malta, ikun ħafna problemi, itolbu għalina biex aħna li ġen ordnati fis-sena 1972 inkomplu fidili għas-sejħa li għallam lilna u nippruvaw nikkonverti kull moment. Billi aħna inkun ħafna ikun dik il-qalb ta' maħfra modrija lill-proxmu tagħna l-iktar dawk li batu, illi aħna verament du attenti biex ma naqgħux fl-aħħar, u t-tielet dejjem ngħixu il-ħajt reġisu f'ħajjitna biex nitqassu u nqassu l-poplu li għandna għafdana fidejna. Ikunu nfaħħar Ġesu Kristu. Namlu minn taskiet, kemm aħna assissini u intom, imbaxnu rasna, nagħlqu għajnejna, u daqsxejn silenzju kif jagħmel il-Papa, jien verament qed nikkonverti bħala nisrani, jew mhux qed nħu bis-serjetà il-fidi tiegħi. X'nista' nagħmel biex jien verament ngħix falla u Alla jgħix fija u fil-ħajja tiegħi. Naħsbu daqsxejn fuq hekk. Nisqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Malej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul natara waħda mal-Missier u biħsar kollox. Nizzel mismewiet għalina bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina baħta ta' Pons Pilatu, mietu difnuħ u fidet ju għamin bejn-wiet skont il-kobba mqazza u tal-sema u jgħid follemin tal-Missier u jandan ġerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja
li ġej mill-missier u mill-ibn, li hu meqjum u mwerġa fl-imkien mal-missier u mal-ibn, u li tkellem fom il-profeti u fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqar ma' modija waħda għal-mafta d-nubiet u nistenna għawma mill-wiet u ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Eżis ħuti, għala l-missier jistidinna biex nissimaw l-libnu biex nimtlew bil-ħelġa u bit-tama. Kif qalet lew qari, bin-nar. Ikonna qalna dejjem taħrab l-imħabba l-Alla u għal-Knisja. Issa li għandna kim smajna il-kelma ta' Alla, ejjew fiduċi ta' uliet nitolbu l-missier biex jatina dak li tassew u taħtieġa għalina. Għal-Knisja biex tkun dejjem il-familja li fija il-bnedmin kollha isibu ken, ġustizzja u slim nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja kollha tal-ġnus biex jaħdmu dejjem favur il-fqir u l-batut u jilleġiżlaw għal ġid komuni fis-slim bejn il-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li qed issejjaħ biex jagħtuk ħajjithom fis-saċerdozju u fil-ħajja reliġjuża biex ikunu lesti jagħtu ħajjithom għalik fuq l-eżempju ta' ibnek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li taw ħajjithom bħala qassisin, reliġjużi u missjonarji biex tanihom dejjem bil-qawwa tiegħek ħalli jibqgħu fidili lejk u lejn il-Knisja tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalida li rroddulek ħajr li bil-mamudija daħħaltna fil-familja tiegħek biex ngħixu dejjem u b'fedeltà il-wedid tal-mamudija tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-qaddejja tiegħek li 50 sena ilu ġew ordnati saċerdoti u llum m'għadhomx magħna u għall-familjari tagħna mejtin. Daħħalhom fil-għena tiegħek ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għas-saċerdoti Patri Nino Gad Ġiżwita, Dun Philip Sajd u Dun Paul Xkembri li ġew ordnati saċerdoti 50 sena ilu u llum jinsabu ma' Alla imħabba fil-glorja tas-sema nitolbu. Isman nitolbuk mulej. F'dan il-moment ta' skiet, inti li qraj toħt il-kanonku Dun Paul Xkembri ġvera. Niftakru ħafna fih, f'dan il-moment ta' skiet kull wieħed jagħmel talba tiegħu skont il-bżonnijiet li għandu. Jitlob għalih jew għax intenzjoni li jixtieq joffri quddiem Alla l-imbierek. U Alla illum qed tagħtina grazzja li nirridulek ħajr u nqimuk f'din il-quddiesa. Isma' wkoll dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem fidili lejn is-seta tiegħek, lejn is-sejħa tiegħek. Għatina dak li inti taf li hu taġitalina, l-iktar dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bi Kristus Sidna. Amen.
itolbu ħuti biex il-sakrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob il-alla missier li jista' kollox. Għal-mulej bil-dejk il-sakrifiċċju għat-tifħir u l-gloria tal-Issu. Aħtiġijiet tagħna ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Taf imulej il-korla tiegħek dan il-sakrifiċċju li serin offrulek li bħal maħna qegħdin tolbuk biex taħfrinna dubietna. Ejna biex naħfru lil min fosħutna u ħati għalina bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. Nizzuħħa il-mulej għallatana. Sewa u xera tassew. Mulej Mister Qaddis sala ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġila salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien inruddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom. Għażiltulhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li għandi, hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis tas-sejnt mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddi salin tolbuk dal-offert bil-baka tal-Ispirtu tiegħek biex jisir għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejnata biex mirraħ jibati ħal ħobs rat il-ħajr qassam tal-disċipju tiegħu qal ħudu u kulu kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kora l-ikla ħal-kaċi reġerat il-ħaj tal-disċipju tiegħu qal ħudu xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem id-dem li xeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-magħfra tad-dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi.
nħalek aħna u namlu dam tifkija tal-metu l-għawmin ta' Siġu Jesu Kristu, nofrek mulej l-ħob sal-ħajja u l-kaġ ta' salvazzjoni, u nirdu lek ħajr għaxoġ buk tel-għana għaw u dimek biex naqduk, u minn ċokontani tolbu l-Ispirtu Santu, jaqadna b'ġisem wieħed l-inna neħdu sem il-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien ma' Papa Franċisku, ma' l-isħof tagħna Charles, ma' l-isħof Joseph li qiegħed jgħinu, u ma' l-isħof Vincent u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġini Mqazza Marija u Malla, mal-arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mis-sir sa' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tikkonverti lill-Alla billi tikkonverti is-siraħ ta' qrib il-proxmu tiegħek. Għalhekk b'imħabba kbira ngħidu flimkien it-talba li Ġesu għallimna s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddas ismek, tiġi saltnatek ikun intint fis-sema u wegda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafirna d-dubietna bħalma nafir minnu ħati għalina li daħalni fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, għattina fit-teba u l-ħnina tek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw l-għena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu let l-apposti tiegħek, inħallikom islim natikom islim tiegħi. La tħaris lejdnu bit-tagħna iżda ħares il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda rintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċ tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-paċi miegħek Fader, il-paċi magħkom. Paċi miegħek ġoj. Paċi magħkom. Danu ħaruf tal-la, danu li neħdu bit-taddinja, danu li għalinna l-lum, ikkonvertu dejjem lejn Alla u lejn il-proxmu ta'kom. Ħejn dawk li mistedna għal din tal-ħaruf. Molej ma soqlix, iżdejt kelma.
inqumu bil-jofqa ġobkom u bħala ratta l-ħajr għal 50 sena li nservu l-Alla u l-Knisja tiegħu nisperaw nagħmluh sal-aħħar moment ħajitna inkantaw fl-imkien it-Tedejum. Min għandu dan il-ktieb, paġna 27. Bil-Latin. Ma tlanx nab bil-Latin tajjeb. Il-Vangelo għalina biex konna l-paċenzja, tiftakru, ħalli għassiġa ftit ieħor. Neħdu paċenzja li xilkor id-din jitqarbnu u minnaw ftit ieħor inkunu nistgħu nkantaw it-Tedejum. Te Deum laudamus.
precioso sanguinere misti. nitolbu. Ħadna mulej ir-ran tal-ħwejx tas-sema li għadhom moħbijin għal għajnejna u sa minn din l-art imtlejna bikr spiritwali. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex dak li qiegħed isseħħ ġewwa fina taħt il-velu tal-misteru inwetquh bl-emejjel tajba kollha tagħna bi Kristus Sidna. Wara li ringrazzjajna lill-Alla għal dawn il-50 sena ta' saċerdozju, issa jmissni nirringrazzja għannom taħuti s-saċerdoti il-dawk kollha li għenu biex namlu din iċ-ċelebrazzjoni. Grazzi lil dawk kollha li għenuna, familjari, superjuri u benefatturi. L-rettur ta' San Ġwan u l-sagristani ta' San Ġwan, l-surmast u l-kor ta' dan il-konkatedral, l-ċerimonieri, l-labbatini u l-helpers kollha li jenuna fl-organizzazzjoni. Grazzi mill-qalb. Nixtieq nsellem ukoll 3 saċerdoti sħabna li imħabba Mart ma setawx jattendu magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni. Dun George Grima mis-Siġġiewi, Dun Giuseppe Sultana minn Ħażabbar u Fader Edmond Karwana Karmelitan li huwa Ruma u mħabba nuqqas ta' saħħa ma setax ikun magħna. Fl-aħħar nett, il-kodba tal-qudiesa tistgħu tieħduha magħkom bħala tifkira. Grazzi. Aħna l-koll nipparteċipaw mill-istess saċerdozju ta' Ġesu Kristu, nixtieq għalhekk li sħabi kollha flimkien miegħi imbirku din il-ġemgħa li hawn miġbura u l-daw kollha li kienu li qegħdin sissa jakkompanjaw din ċelebrazzjoni bl-internet. Jekk jogħġobkom. Il-mulej magħkom. Iberikkom il-mulej u jħariskom. Amen. Jixket il-mulej id-dieta wiċċu fuqkom il-kol u jirikom il-ħniena. Iħares lejkom il-mulej bimħabba u jagħtikom is-slim u l-paċi. Bl-interċessjoni ta' Marjomna u San Giuseppe illum il-festa tiegħu, nitolbuh li San Giuseppe joħsib il-Knisja tagħna u lilna saċerdoti li dinna u 50 sena l għaddisna. Iberikom Alla li sta kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Grazie ħafna ta' parċipazzjoni tagħkom, ħafna fisem sħabi, itolbu għalina xiftafu ed-din dejjem nixxieħu fathers, insomma. U nodu attenti li nibqgħu sħaħ sal-aħħar, għax mimjoqx attenti stajja. Grazie ħafna u lejli tajb il kulħadd. Missa est.